Il-Grupp Bank of Valletta rapporta profitt qabel it-taxxa ta' ftit anqas minn 118 miljun euro għas-sena finanzjarja li ntemmet fit-30 ta' Settembru 2015. Din hija żieda ta' 13% meta mqabbla mal-figura ta' 104 miljun euro irreġistrata is-sena ta' qabel. Ir-riżultati kienu mħabbra miċ-Chairman tal-Bank of Valletta John Cassar White. Iċ-Chairman tal-Bank tkellem dwar is-sitwazzjoni ekonomika lokali u internazzjonali u għamel enfasi fuq l-isfidi li jiffaċċja l-bank matul is-sena li qed tiġi analizzata. Sena li kienet ikkaratterizzata minn xenarju ekonomiku internazzjonali negattiv u xenarju persistenti ta' rati ta' interessi baxxi. Fil-waqt li esprima sodisfazzjon tiegħu għar-riżultati miksuba mill-bank, Cassar White saħaq fuq l-ħtieġa li l-grupp jibqa' viġilanti u kawt, mod partikolari b'referenza għat tibdil siżmiku fis-supervizjoni bankarja li ġab miegħu l-mekkaniżmu supervizjorju uniku. U għaltena li f'dan il-kuntest it-tisjieħ tal-livelli tal-kapital ser tibqa' priorità għal Bank of Valletta. Il-kap eżekuttiv tal-grupp BOV, Charles Borch, spjega kif niffinanzjar prudenti il-likwidità u l-capital ratio policies tal-bank kienu essenzjali fi żminijiet diffiċli. Borch qal il-bank se jkompli amministra żewġ partijiet tal-karta tal-bilanċ tiegħu b'mod għaqli u konservattiv, fil-waqt li jfittex li jirrispondi għad-domanda u l-aspettattivi kemm tad-depożitanti kif ukoll tal dawk li jisselfu minn għandu.